ħafna, talment din kienet elezzjoni għat-tela għax mis-surveys Rabat Communities saħħu l-Partit Laburista. Deċiżjoni tal-Partit Laburista kienet l-oħroġġiem bħala kandidat peress li kont diġà sejtku. F'leġġimat ħdimt ħafna flimkien ma' sħabi, kullum dik il-ħidma sarrafni f'maġġoranza assoluta tal-Partit Laburista. Ma nistax ma nkunx ferħan il-rabti f'ċerta deċiżjonijiet, imma naturalment aħna għandna l-manifest elettorali tagħna, importanza assoluta li l-pjazza tar-Rabat nerġgħu jindafa l-aspett rurali tagħna, l-istorja tagħna, l-kultura, li prattikament għandna programm elettorali, manifest elettorali li huwa very challenging. Nixtieq li wara 5 snin ta' governanza ta' dal-Kunsil ikunu wettaqna il-wedit kollha